Il-Bank of Valletta għamel ilieħ qabel it-taxxa ta' 146 miljun u 200 elf euro fis-sena finanzjarja li ntemmet fl-aħħar ta' Diċembru. Imqabbel ma' s-sena ta' qabel il-ilieħ tal-bank żdied b'6%. Madankollu f'konferenza tal-aħbarijiet it-tmexxija tal-bank qalet illi warbet 75 miljun euro biex tilqa' għal każi tal-litigazzjoni li hemm għaddejjin bħalissa. U bekk għalqet l-2018 biqlieħ ta' 71 miljun u 200 elf euro. Il-kap eżekuttiv tal-BOV, Mario Mallija, qal li l-lieħ kien dovut tal-bosta fatturi, fostom dħul aktar mis-self offrut lil klijenti tal-bank li qabes l-4,600 miljun euro. Brabta mal-kas fl-Italja, is-sur Mallija saħaq illi l-bank għandu pożizzjoni legali b'saħħitha ħafna biex wieġeb għat-talbiet li qed isiru minn investigaturi Taljani dwar il-każ li seħħ fi żmien tmexxija preċedenti. Is-sur Mallija qal li d-deċiżjoni tal-bank li ma jħallax dividend kienet miżura biex il-bank isaħħaħ il-kapital tiegħu. Tal-każ li għandna fl-Italja tad-dewla nerġa' ngħid il-bank huwa konvint mhux opinjoni din imma konvinzjoni li l-każ huwa b'saħħtu ħafna. Il-fatt li qed jinstema' fejn qed jinstema' il-bank għandu ċerti konsens li jista' jkun li l-ambjent fejn qed jinstema' jista' jkun qed jikkondizzjona wkoll l-andament tal-każ u hemmhekk tidħol l-inċertezza u dik hija l-inċertezza li qed iġġelli l-bank ikun kawt, ikun prudenti u kif għat l-ewwel qed insaħħu l-kapital imħabba din l-inċertezza. Ir-riżultati finanzjarji tal-bank juru li matul is-sena li għaddiet, id-depożiti tal-klijenti fil-ferat tal-bank żdiedu b'aktar minn 3% għal 10,400 miljun euro. Dwar l-attakk li sofra l-bank fuq is-sistemi tiegħu f'nofs frar fejn hackers għamlu 11 tranzazzjoni ta' kważi 13 miljun euro, it-tmexxija tal-bank qalet li tinsab fil-proċess li tirċievi 5 miljun u 600 elf euro waqt li hemm 4 miljun u 400 elf euro oħra li jinsabu iffriżati. Il-hacking ovvjament kien attakk professjonali ħafna fuq il-bank. Mill-lat finanzjarju l-hacking ma affettwana kważi xejn fis-sens li vera ħarġu ammont ta' flus, ħarġu xi 13 miljun euro mill-bank. Ħafna minnhom ħan irkuprawhom lura jew diġà rkuprajnihom jew qegħdin fil-proċess li nirkuprawhom. Ġifieri hemmhekk ovvjament tallimna l-lezzjoni li kellna nitalmu wkoll saħħaħna d-difiżi tal-bank anke bħala cyber defenses u hemmhekk nistgħu ngħidu li l-impatt huwa ftit li xejn. Minkejja l-isfidi tal-bank, is-sur Mallija fisser is-sena li għaddiet bħala waħda tajba ħafna. Hekk inqabblu like with like, ġifieri hekk inqabblu l-operat tal-bank din is-sena rajna titjib fir-riżultat mill-operat. Ġifieri hekk ninjoraw il-provision li l-bank qed jagħmel fuq dawn il-każijiet tal-qorti li għandna. Jekk inneħħu dika nħarsu biss li l-profit mill-operat kellna titjib fir-riżultati. Kienet sena tajba ħafna l-Bank of Valletta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.